Min ilaqlaq, min wieġeb il-mobile, min jgħid li favur u min farfar fuq il-web. Evidenti li din il-liġi tal-abort ġabet qasma enormi fil-grupp parlamentari laburista u l-ministri li huma skomdi b'din il-liġi qed jgħidu li issa se jimxu skont ma jgħidilhom il-web tagħhom. Fi kliem sempliċi se jivvutaw favur liġi li se tiftaħ il-bib għall-abort. Inti se tivvota favur l-abort? Se nivvota skont id-direzzjoni tal-web tagħna. Ministru, is-soluzzjoni għalik li toqtol it-tarbija fil-ġuf? Inti favur l-emenda li qed tiddiskutu llum? Iva, Min favur l-abort? l-emenda ma ddaħħalx l-abort. 13 l-NGO qalu li din emenda li se taħħal l-abort. Inti favur l-emenda li tiddiskutu llum? Dawn din l-emenda mhux qed tdaħħal l-abort. Din l-emenda se tkun qiegħda tindirizza sitwazzjoni li kienet ilha tipperpetra matul is-snin. 13 l-entità qed jgħidu li din l-emenda hija favur l-abort, dawn huma qdiet favur l-abort, qed jgħidu li din se daħħal l-abort. Din l-emenda neċessarja lil dawk l-ommijiet li jkollhom bżonn intervent mediku. Ħadd ivvota favur l-abort iva jew le? Mhux illum il-vot, thank you. Imma int l-opinjoni tiegħek. Intant fid-diskussjoni fil-Parlament fisem il-Partit Nazzjonalista pparteċipaw id-deputati Carola Aquilina, Robert Kutajjar, Graziella Gallia, Stephen Spiter u Rebecca Borg. Huma kollha waslu diskorsi b'saħħithom fejn iddefendew il-ħajja u tennew li l-Partit Nazzjonalista jibqa' kontra l-abort.